Byron Camilleri għandu jġor responsabilta u jitla. Eksosna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ftit tal-mumenti wara li Roberta Bela għal darbohra ddeċida li fil-Parlament jibqa' jattakka b'mod partiġjan minflok jindirizza l-inkwiet tan-nies. Tlabtu kol u preżentajt mozzjoni ta' sfiduċja f'Byron Camilleri għaliex le mhuwiex aċċettabbli f'dal pajjiż li jmutu n-nies. Mhux aċċettabbli f'dal pajjiż li tinstera 200 kilo droga, mhux aċċettabbli fil-pajjiż li jiġu falsifikati l-ID cards, mhux aċċettabbli fil-pajjiż illi jkun hemm indirizzi folots, mhux aċċettabbli fil-pajjiż illi jkollna tortura fil-ħabs, mhux aċċettabbli fil-pajjiż illi jkollna ministru illi ma jerfax responsabilità. It-tlieta, il-Prim Ministru Roberta Bela baqa' ma wieġeb l-ebda mistoqsija li saritlu. Illum il-Prim Ministru wara saħansitra li kellu ċans 15-il minuta biex jagħmel istqarrija ministerjali uża l-ħin kollu biex jattakka lill-oppożizzjoni biex isemmi affarijiet tal-passat biex jitajjar. Dak huwa il-Prim Ministru ta' pajjiżna li ma fehmx il-preokkupazzjoni tal-familji Maltin u Għawċin u ma għamel xejn biex iserħilhom rashom. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li Roberta Bela ma jistax jibqa' jattakka biss imma għandu jifhem l-urġenza ta' din il-materja. Ikun hemm sensiela ta' diskorsi li fihom kull ma jagħmlu huma jattakkaw personalment lill-membri tal-oppożizzjoni. Dan mhuwiex aktar aċċettabbli. Il-Prim Ministru jrid jifhem illi aħna qegħdin hawnhekk biex inwettqu dmirna lejn il-poplu Malti u Għawċi. Aħna qegħdin fil-Parlament bħall-oppożizzjoni biex nagħmlu d-domandi, anki jekk skomdi għall-Prim Ministru. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna wkoll li hemm bżonn li jsir investiment fis-sigurtà ta' pajjiżna. Il-weda tiegħi hija li aħna ħanibqgħu bħall-oppożizzjoni kompatta maquda, vuċi waħda, inwasslu il-vuċi tan-nies. Inwasslu l-vuċi tal-vulnerabbli, inwasslu l-vuċi tal-vittmi ta' droga, inwasslu l-vuċi tal-familji. Bernard Grech insista li l-poplu qed jistenna li affarijiet bħal dawn ma jerġgħux jiġru f'pajjiżna u biex dan ma jerġax isir, Byron Camilleri għandu iwarrab.